Inselmilkom u nilqakom għat-tieni programm, edizzjoni oħra tal-programm Sensilhena fejn matula ser inkunu qegħdin nittrattaw ir-realtajiet, l-isfidi u d-diffikultajiet li qegħdin jgħixu llum il-familji Maltin u Għawċin. Magħna nilqa' l-Isqof ta' Għawdex Anton Teuma li ser ikun qiegħed magħna biex proprju niddiskutu din it-tema għal dawk li kienu qegħdin iseguna il-ġimgħa li għaddiet. Konna qegħdin nittrattaw qisu b'mod daqsxejn forsi għal xi wħud kien iktar hekk ideali ta' kif għandna nitkellmu dwar il-familja fih dan il-Knisja. Illum se mmissu ftit realtajiet illi qegħdin jgħixu il-familji Maltin u Għawċin. Il-ġimgħa li għaddiet aċċennajna li ukoll illum il-familji jinbidlu. Il-Knisja meta affaċċjata b'dawn ir-realtajiet ta' familji ġodda u bi sfidi ġodda. Kif qed tindirizzahom il-Knisja u dawn imminenti għandna nindirizzawhom illum qabel għada jew noqogħdu nistennew li nħejju pjan u mbagħad naraw kif nimxu? Mela l-ewwel qabel kollox iridu nżommu quddiem għajnejna il-verità tal-Vanġelu illi Ġesu ġie biex isalva lil bniedem u lil kull bniedem. Mela m'hemm l-ebda bniedem illi huwa barra minn din is-salvazzjoni ta' Ġesu. Jagħmel x'jagħmel, jgħix kif jgħix u minnu, għax Ġesu ġie proprju biex isalva lil kull bniedem. U din naħseb li l-Knisja trid iżomma, rridu nżommuha quddiem għajnejna il-ħin kollu, b'mod ċar ħafna. U allura anki dawn ir-realtajiet illi biex ngħid hekk huma differenti u xek, illum id-diversità kibret u xek, illum kważi dik li qabel konna ngħidula normalità, naħseb li nitfixklu ftit biex naraw x'inhi din in-normalità. U propju għax m'hemmx normalità u xek, mingħajr ma ngħaddu ġudizzju u x'tajjeb u x'ħażin. Propju għax m'hemmx normalità, il-Knisja trid tkun f'kull diversità, f'kull realtà differenti li teżisti. Sintendi l-Knisja jibqala dmir lejn il-bniedem illi tgħidlu li ma hu l-aħjar għalih u li ma hu l-isbaħ għalih u li ma jixraqlu l-iktar lill-bniedem. Dan jibqa' tippreżenta l-ideali. Dan jibqa' dmir tal-Knisja. Però l-Knisja trid toqgħod attenta, jew aħjar jien irid noqgħod attent għax jien parti mill-Knisja, kull min jemmen irid joqgħod attent biex fil-waqt illi mxandar l-ideal bħala proposta kif dejjem għamel Ġesu, qatt bħala impożizzjoni, imma dejjem bħala proposta sabiħa, għax inti ma tistax timponi xi ħaġa sabiħa, tipproponi xi ħaġa sabiħa. Fil-waqt li nipproponu dak li hu sabiħ, però ma nistgħux naqgħu fin-nassa jew fin-nasba illi fl-istess waqt neskludu dak li mhux ideali. Anzi, dak li mhux ideali rridu ngħinuh biex fil-limiti tal-possibilità ta' dik ir-realtà tilħaq kemm jista' jkun l-esperjenza li fl-aħħar mill-aħħar hija waħda għal kulħadd tal-imħabba ta' Alla lejn il-bniedem. Fl-aħħar mill-aħħar aħna r-realtà il-Knisja l-unika missjoni li għandha hija waħda hija li tgħin lil kull bniedem jinduna li Alla jħobbu. Mhux li tgħin lil bniedem u turih x'għandu jagħmel biex imbagħad Alla jħobbu, le mhux hekk. Il-bniedem ma jrid jagħmel xejn biex Alla jħobbu, Alla diġà jħobbu lil bniedem qabel ma jitwieled, qabel ma jeżisti. Imbagħad bħala risposta għal din l-imħabba li Alla għandu lejn il-bniedem, meta jien naraf li lili Alla jħobbni, allura mbagħad tidħol ir-reliġjon, mhux hekk. Jew fi kliem iktar sempliċi, jekk ommi tħobbni, jien ma nistax ma nħobbiex. Tgħidli mela sewwa, mela jekk ommi tħobbni mela jien nista' nagħmel li rrid. Nistantija daqqa fuq ida jew fuq wiċċa. Imma jien nistaqsik imma jekk inti tajta daqqa fuq wiċċa lil ommok għax taf li tħobbok, imma inti fimt x'jiġifieri ommok tħobbok, jekk inti ommok tħobbok tassew tagħtiha daqqa fuq wiċċa, u hawn l-istess relazzjoni tagħna ma' Alla. Jekk jien nifhem li Alla jħobbni tassew, allura jekk nifhimha tassew din l-esperjenza, allura jien imbagħad nirrispondi jew nipprova nirrispondi b'imħabba.
Inkomplu niddiskutu dan is-suġġett minn hawn ftit tal-ħin ieħor għal serin nifqu ftit u nistidnu lil Hilary Spiteri, l-istoriku tal-arti, biex jingħaqad magħna llum f'dan il-programm u llum ser joħodna f'kappella vera ħelwa, il-kappella ta' Bir Miftuħ fil-Gudja. Hilary, fidejk. Illum ġejna hawnhekk fil-Gudja, propju ħdej l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u qegħdin fl-erja magħrufa bħala ta' Bir Miftuħ. Hekk ħafna drabi meta ngħaddu minn dawn l-inħawi, dejjem inħarsu l-isfel u naraw din il-Knisja filjali jew kif inhi aħjar magħrufa kappella. Il-kappella ta' Bir Miftuħ li hija waħda mill-kbar u li saħħansitra l-ewwel referenzi tagħha joħduna għas-seklu 15. Din il-Knisja prominenti għal bosta deċenji servit anke ta' parroċċa. Infatti, nafu li kienet kopri biċċiet ta' art bħal huma ħal tarxien, ħal safi, saħħansitra anke bir-żebbuġa. Iktar tard fis-seklu 17, meta nbniet il-Knisja parrokjali li hemm illum tal-Gudja, din il-Knisja ma baqgħetx isservi bħala parroċċa. Imma baqgħet hawnhekk kif nafuha bħala il-kappella ta' Bir Miftuħ. Din l-istruttura arkitettonika din il-kappella matul iż-żminijiet għaddiet minn bosta esperjenzi. Fosthom fit-tieni gwerra dinjija insibu li ġġarfet minn rejt tal-ajru u saħansitra waqala s-saqaf. Lejn l-aħħar tas-seklu 20 din il-kappella għaddiet taħt it-trust, taħt il-ħarsien ta' din l-art ħelwa, fejn sal-lum għadhom jindukrawha u jieħdu ħsiebha. Imissa nistedinkom tiġu miegħi sabiex naslu wasla sa ġewwa tal-kappella u niddiskutu element interessanti. Ninsabu propjament issa ġewwa fin-naħa ta' ġewwa tal-Knisja u propju warajja hekk fuq il-bib prinċipali insibu dak li fadal minn affresk li kien jirrappreżenta l-aħħar ġudizzju universali. Hekk hija tradizzjoni kienet prassi fi żmien il-Medjuevu li il-liturġija, l-arti ta' dak iż-żmien kienet tfakkar b'mod kostanti lill-bniedem li attendi il-Knisja fl-aħħar ġudizzju. Il għaliex huwa sabiex huwa jgħix fuq il-passi ta' Ġesu Kristu. U propju kif wieħed ikun ħiereġ minn il-kappella ikun jista' jilmaħ dak li fadal minn dan l-affresk. Hekk propju lejn l-aħħar tas-seklu 20 insibu li saru diversi restawri f'din il-kappella u kif tneħħew ma' 6 jew 7 strati ta' ġir beda ħiereġ dak li kien fadal ta' dan l-affresk. L-affresk tal-ġudizzju universali ħafna drabi jkun maqsum fi 3 strati. Dak ċelesti, dak fejn il-glorja, l-ieħor tal-purgatorju u l-ieħor tal-infern. F'dak li nsibu hawnhekk fil-kappella ta' Bir Miftuħ fadal ftit li xejn minn dak li kien oriġinali, imma nistgħu nilmħu wkoll diversi karattri li xi drabi jieħdu anke aspett komiku ta' xjaten li qed iġorru il-nies. U mbagħad nistgħu wkoll inħarsu iktar il fuq fejn fadal immaġini tajba ħafna tal-Madonna li qed tirreferina lejn il-Missier Etern u dettalji oħrajn li fadal tal-Panteon tal-Qaddisin. Norbot ma' dak li tkellimna dwaru l-ġimgħa li għaddiet huwa l-aspett dekorattiv. U issa qed ninnutaw ukoll li iktar ma jgħaddi żmien u bħalissa qed nitkellmu fi żmien medjevali, iktar l-aspett dekorattiv qed narawh jola l fuq. Iktar tard nibdew insibu ħafna iktar dekorazzjoni fin-naħa ta' fuq tal-knejjes tagħna, mod speċjali s-soqfa.
Għalkemm fl-1575 Monsinjur Duzina jagħtina rendikont ċar tal-kappella u jikteb fid-dokumenti tiegħu li kienet għadha tiffunzjona u kienet mamra b'kollox, imma iktar tard mal-wasla tal-kavallieri dan l-istil arkitettoniku qisu ma baqax moda. Iktar tard mal-bini tal-belt, propju ftit żmien wara l-assedju l-kbir, naraw li l-istil barokk jieħu iktar prominenza. U kif nafu, kif ġieli rajna anke fil-knejjes tagħna, l-istil barokk ikun iktar prominenti fejn tidħol arti u dekorazzjoni. Sensilhena nkomplu niddiskutu llum ir-realtajiet tal-familja. Jekk immurru ftit ta' sinilu, meta dan il-Papa, Papa Franġisku, ħareġ propju l-eżultazzjoni apostolika Amoris Laetitia. Din iddiskutewa ħafna nies, anki laiċi komuni, illi b'xi mod sabu lilhom infushom jiffitjaw fiha din u bdiet diskussjoni sieħa. Fosthom ukoll għax kien hemm referenza għal familja, kien hemm referenza forsi għal nies illi qegħdin jinnaf f'relazzjonijiet illi forsi fajnejn xi wħud fil-Knisja ma kinux relazzjonijiet komuni jew inkella normali. Dawn in-nies illi fil-passat ġarbu weġġat minn kif iġġudikathom il-Knisja. Kif se nagħmlu reach out ma' dawn in-nies? Naħseb nista' nitkellem ftit dwar l-esperjenza fuq dan l-aspett. Għamilt snin twal u għaddi sal-lum nisma' il-problemi tan-nies, tal-koppji, tal-familji. U dawn it-tip ta' problemi li semmejt iltqajt magħhom kollha kemm huma. U jiena naħseb li l-ispirtu tal-Vanġelu, l-ispirtu ta' Ġesu, naħseb huwa l-ispirtu li jipprova jerfa' u jgħin lil kull bniedem. U meta kien hemm żmien jew forsi kien hemm individwi illi b'xi mod mhux tort tagħhom, imma b'xi mod ippuntaw subajhom jew iġġudikaw jew ma laqgħux jew ikkundannaw. Jien naħseb kienet iktar ġejja frott il-biża' minn sitwazzjonijiet ġodda, milli frott konvinzjoni ta' kundanna jew ta' naħseb iktar din il-biża'. Kultant interessanti kif jaħdem il-bniedem u ġifieri meta inti tagħmel xi ħaġa li jiena xtaqt nagħmel imma nibża nagħmilha, mbagħad nispiċċa nikkundannak iktar fuqha. Interessanti, jiġifieri fil-qalb tagħna biex ngħidu hekk fil-qalb ta' kulħadd hemm l-istess mozzjonijiet iduru kemm tajbin u kemm ħżiena, l-istess movimenti. Allura isu iktar. Ġo qalbi għandi xewqa li naċċettak u li ngħid okej għal din is-sitwazzjoni tiegħek. Imma b'xi mod iżjed nispiċċa nagħmellek sara għax nikkundannak u niġġudikak. Dik ukoll, però jien qiegħed ngħid xi ħaġa iżjed forsi m'iniex nispjegha tajjeb. Isu fejn fien, jiġifieri jien saċerdot, tajjeb illum isqof. Tajjeb issa jiena bniedem bħal ħaddieħor. Allura ta' bniedem li jien u xek għandi d-diffikultajiet tiegħi, diffikultajiet tal-persuna tiegħi, tal-karattru tiegħi u xek. Fejn fien forsi jiena bniedem nervuż, ħansemmi eżempju li jista' japplika għal ħafna. Bniedem nervuż. U jista' jiġri li propju minħabba li dan id-difett jiena ma rridux fija u propju nipprova nikkombattih, allura meta naraħ barra minni, jiena se nirreaġixxi b'mod eżaġerat. Kultant jiġri hekk ukoll meta niltaqgħu fil-pastorali tagħna, fil-ħidma pastorali tagħna ma' ċertu nies illi forsi jiena diġà qed nikkombatti personalment fuq ixxu tiegħi personali. Meta naraha barra, jew fuq ixxu tal-familja tiegħi, jew fuq ixxu ta' xi ħadd li naf. Meta naraha barra minni, noħroġ bil-qawwa kollha
kontra tagħha dik il-ħaġa, nikkundannaha, nippunta subajja lejja b'rabja kbira, b'aggressività kbira illi ma tkunx proporzjonata. Issa veru din hija interpretazzjoni ftit psikoloġika ta' dak li jista' jiġri. Transference fil-psikoloġija. Eżatt, dik hija l-kelma preċiża. Però jiena nħoss li dan fil-Knisja seta' ġara u jista' jiġri bħalma jiġri f'kull realtà oħra. Ġiri mhux tant, ma nħoss li tant ħtija tat-talim tal-Knisja jew tal-Vanġelu illi xi darba kkundanna jew ġudika lil xi ħadd. Imma nħoss li hija il-persuna li tiffiltra ftit u xek fl-esperjenza tagħha li tkun għaddiet minnha il-valuri tal-Vanġelu tinterpretaw minn bagħad isu b'mod biex ngħidu hekk ħafna personalizzat, ħafna individwalizzat, speċi isu l-mod ta' kif inħossa jien dik l-ixxu jew dik l-oħra, mbagħad nirrelata mal-persuni li għandhom dawk it-tipi ta' diffikultajiet ikun influenzat mill-istorja tiegħi, mill-persuna tiegħi. Kemm għandna nagħmluha malajr din? Jiġifieri dan ix-xogħol illi waqt li qed nisimek titkellem tant hemm xi jsir għaliex anke jiġifieri statistikament nafu kemm għandna familji f'Maltin u Għawċin, b'xi mod kull kappillan tar-raħal inkunu nafu wkoll realtajiet li qegħdin jgħixu dawn il-familji. Illum għandna familji internazzjonali wkoll għaliex ma semmejnihomx illi mhumiex ftit illi dawn qegħdin f'pajjiżna qegħdin jaħdmu u l-familja tagħhom hija hekk Malta u Għawdex. Ekku, Ġesu ġie għal bniedem u ġie għal kull bniedem. Nista' nidher jew nistema' repetittiv, però rridu nitilqu dejjem minn dan il-prinċipju għax aħna maħniex social workers u xekk aħna ngħixu fi Knisja li hija l-ġisem b'xi mod il-ġisem mistiku ta' Ġesu. Allura rridu nkomplu ftit jew aħjar inħallu lilu jwettaq fina dak li jagħmel fil-Vanġelu. U allura din l-urġenza li jħoss Ġesu u li ħass Ġesu inħoss li għandha tkun l-urġenza tagħna. Ġifieri aħna ma nistgħux noqogħdu nistennew, ma nistgħux noqogħdu ngħidu imbagħad jew nistennew żminijiet ideali jew noqogħdu nwaħħlu f'xi ħadd u ngħidu għax in-nies m'għadhomx iridu jiġu u ngħidu għax hemm ħafna x'jaljenawhom, ma nistgħux nirraġunaw iktar hekk. Aħna rridu ngħidu imma jien fis-sitwazzjoni li qiegħed fiha aħna bħala Knisja fis-sitwazzjoni li qegħdin fiha liema hu l-pass li jmiss biex inresqu lil Ġesu lejn il-bniedem u lil bniedem lejn Ġesu. Lest inkunu kreattivi biex inwasslu dan il-messaġġ. Jiena naħseb li hemm bżonn verament ta' laboratorju ta' kreattività biex propju dan il-messaġġ sabiħ għax din hi l-biċċa ġifieri min skoprih u żgur jiena ċert li hawn ħafna mis-semmija li skoprewh bis-serjetà dan il-messaġġ ta' Ġesu, min skoprih dan il-messaġġ jaf x'akkwista u jaf ukoll għandu ftit esperjenza ta' x'jista' jitlef min ma jirnexxilux jasal għalih, min ma jirnexxilux jiskoprih. Issa, kif se jasal dan il-messaġġ kollu li għadt inti lill-qassisin u lill-kappillani li ħajkunu qegħdin mbagħad jeżegwixxu dan ix-xogħol, ġifieri hemm bżonn ta' formazzjoni ġdida għal dawn il-qassisin. Jiena naħseb illi diġà is-saċerdoti huma iffurmati u diġà s-saċerdoti huma biex ngħidlek konvinti minn dan kollu li qiegħed ngħid jien. Tgħidli mela x'imiss li jsir. Jien naħseb li nistgħu ftit nikkoordinaw ftit iktar ix-xogħol flimkien, nistgħu nieqfu nirriflettu ftit fuq dak li inti semmejt tajjeb fuq il-kreattività għax importanti li nsibu modi ġodda, nsibu attitudnijiet ġodda, toroq ġodda ta' kif inwasslu l-Vanġelu, però jiena ċert li għandna ħafna saċerdoti tajbin, ħafna saċerdoti li jħobbu lil Ġesu, li jħobbu lil bnedmin, jista' jkun ukoll li minħabba il-ħafna xogħol li diġà għandna forsi li mhux ix-xogħol prinċipali, mhux ix-xogħol primarju tagħna. Għax li tirrikjedi d-dinja tal-lum. Jista' jkun li allura hemmhekk forsi rridu nagħmlu ftit iktar ekonomija tal-enerġiji biex ngħidu hekk u xekk. Jiġifieri nħadmu aħjar l-enerġiji u nindirizzawhom lejn ix-xogħol li huwa l-iktar importanti, lejn il-prijorità tagħna. Illi nitkellmu mal-bniedem hekk jiena nħossha li bħala prijorità is-saċerdot għandu jkollu ir-relazzjoni sempliċi mal-bnedmin. Kif kien jagħmel Ġesu fl-aħħar mill-aħħar dan kien il-mod ta' Ġesu.
Hawnhekk immaġinaw il-qassisin normali fil-parroċċa tagħna illi dawn mingħajr forsi ma jkunu jridu ma jispiċċaw ta' project managers fil-ħodu, ta' social workers fil-għaxija, forsi mill-ftit expertise psikoloġiku jaraw kif jistgħu wkoll matul il-ġurnata anki jirreferu każijiet lill-entitajiet oħra waqt illi ikunu qegħdin jagħmlu x-xogħol pastorali tagħhom. Jingħaqad magħna issa Father Paul Ketkuti, Ġiżwita, fejn kull ġimgħa qed ikun jagħti kellimna wkoll anki dwar temi partikolari u llum flimkien miegħu sejrin nippruvaw nifhmu ftit iktar it-talb. Fidejk, Father Paul. Mela jiena trabbejt familja numeruża, konna 10 tfal u kont minn tal-bidu. Allura rajt ħafna minn ħuti jitwieldu. U il-mod kif ommi kienet timxi ma' ħuti kien jallimni ħafna. Per eżempju, meta il-baby jasal biex jitallem biex jimxi, x'kienet tagħmel? Kienet taqbad il-baby, poġġeħ daru mal-ħajt. U mbagħad toqgħod qudiemu tajjatlu u jipproba jimxi joħda l-wiċċu. X'kienet tagħmel? Terġa' taqbdu, terġa' tpoġġih daru mal-ħajt u mbagħad terġa' tajjatlu biex jiġi sakemm jitgħallem jimxi. U dina hekk meta kbirt qed kos jiġifieri Alla hekk jagħmel magħna. Għaliex jekk tħobb il-baby trid tittalmu jimxi waħdu. Ma jistax ikun dejjem fil-pram, jew kellha dejjem tmexxih inti. U aħna kemm il-darba nirrabjaw għaliex Alla ma jismax it-talb tagħna u ma jagħmlilniex il-ħajja faċli. U niżolbuh u ma naqalawx. U mhux għal xejn titlob fader. U dak għax ġara hekk, u dik kienet mara tajba tant għax ġrala hekk. Isu Alla nistennewh illi jagħmlilna il-ħajja faċli. Imma bħal ommi qatt ma għamlitilna l-ħajja faċli. Għaliex inkella ma nikbrux. U fil-ħajja hekk kif tista' issuq karozza jekk dejjem isuquk. U jekk Alla dejjem jagħmellek l-affarijiet, kif se tibda tagħmilhom inti? Għax fl-aħħar mill-aħħar xi fisser titlob? Titlob aħna ħafna drabi nieqfu fil-biċċa ta' għatini, għamilli, ġibli, irranġali, isna tablet min ta' bejnietna fil-bżonnijiet tagħna. Imma li nieqfu f'dak l-aspett għadna bdejna. Allura għalfejn nitolbu meta aħna għandna l-mart jew għandna problema jew nixtieq xi grazzja. Nitolbu basta u rridu npoġġu s-sitwazzjoni tagħna qed imbagħti jiena għax qed nara li l-tifel marit se npoġġiha f'idejn Alla. Issa Alla se jtieli ma jtielix u Ġesu jgħidilna ikun dak li trid int. F'kelma waħda jiena rrid it-tifel b'saħħtu. Imma Alla jrid illi kemm jekk it-tifel ikun b'saħħtu u kemm jekk it-tifel ma jkunx, inti tibqa' tħobbu u tibqa' tikber fl-imħabba ma lejn dak it-tifel u lejn il-proxmu kollu. Għaliex imbagħad issir sensittiva għal min qed għandu tfal qed ibatu. U l-veru risposta għat-talb mhux kemm qlajna dak li ridna, imma kemm sirna iktar nixbħu lil Alla b'dak li sirna, b'dak li ġranna. U hemm min għala ħafna flus u ndanna fil-ħajja tiegħu, għax użhom ħażin, u hemm min kellu ħafna slaleb u bis-saħħa tagħhom sar bniedem illi verament qalbu miftuħa. Alla jimxi magħna, ikun hemm meta naqgħu, jerfana biex inkomplu nimxu aħna mhux biex jimxi minn flokna. U għalhekk meta aħna it-talb ma jinstemax, forsi nkunu qed nimmissjaw xi ħaġa waħda. Illi Alla mhux jagħmlilna l-affarijiet imma jkun magħna meta naqgħu u l-waqa' tagħna tkun tiegħu biex il-weġa' tagħna tkun tiegħu u biex il-ferħ tagħna ikun tiegħu. Ħalli l-ferħ tiegħu ikun tagħna. U aħna fit-talb mhux kemm se niddubbaw affarijiet, imma kemm se nħobbu bħalma jħobbu, kemm se nikbru biex insiru nixfuh.
L-aħħar ftit minuti fil-imkien ma' Don Anton Teuma l-Isqof ta' Għawdex, il-Knisja mill-mod ta' kif tara inti. Għada l-ikbar il-familja, għada l-ikbar biċċa xogħol tal-familja il-prokreazzjoni u trobbija tal-uliet. Naħseb li l-Knisja matul is-snin femet dejjem iktar u xekk it-talim ta' Ġesu, it-talim tal-Iskrittura. U għall-Knisja u importanti illi il-familja tkun ikkonċentrata fuq żewġ elementi importanti, fuq l-imħabba ta' bejn il-koppja li toħloq, imħabba li tagħti l-ħajja. Interessanti li l-imħabba vera ma tistax ma tagħtix il-ħajja. Din anki sempliċement bejn żewġ tiħbieb, jew bejn żewġ kollegi fuq ix-xogħol, jew bejn missier u iben, l-imħabba tagħti l-ħajja dejjem. Ġifieri l-imħabba toħroġ dejjem tfur il-barra miż-żewġ persuni li jkunu qegħdin iħadmuha dejjem. Inkella mhix imħabba. L-imħabba li tibqa' bejn iż-żewġ persuni tispiċċa biex tikolhom it-tnejn jiklu l-xulxejn. Allura l-imħabba vera hija dik l-imħabba li tagħti ħajja. Issa dan ma jfissirx u xek li qed ngħidu li kull relazzjoni sesswali, kull intimità sesswali trid bil-fors tagħti l-ħajja, m'aħniex ngħidu hekk. Dik hija storja oħra, ħaġa oħra, però għall-Knisja importanti li l-imħabba tkun vera. U l-imħabba vera dik li ma tiqafx fiż-żewġ persuni jew fi tliet persuni jew fl-erba' jew f'min ikunu imma tinfetaħ il-barra. Naf li għandek għal-qalbek ukoll is-settur ta' saħħa mentali u jinteressak ħafna wkoll familji li qegħdin jaffaċċjaw din it-tip ta' sfida llum. Kif tista' tkun qrib tagħhom aktar il-Knisja u kemm x'għandu jsir anke biex inkunu iżjed aware illi dawn il-familji jista' jkollhom dawn it-tip ta' diffikultajiet? Il-Knisja għandha u xek l-ispeċifiċità tal-pastorali tagħha. Ġifieri irridu noqgħdu attenti biex ma nimmaġinawx is-saċerdot psikologu jew is-saċerdot social worker jew is-saċerdot tabib jew is-saċerdot ħalli jkun hemm dawk ukoll, però s-saċerdot u iktar minn hekk. Is-saċerdot hu dak li jagħti dik id-dimensjoni, jagħti dak l-element sopranaturali traxxendenti lill-bniedem. U xek, jew aħjar jgħin li l-bniedem jinduna li hu mhux biss jeżisti fis-sfera orizzontali, jiġifieri jisu bnedmin l-umanità, imma l-umanità hi don ta' Alla, hi rigal ta' Alla. L-umanità hi u xek kif jgħidilna l-ktieb tal-Ġenesi tajn tal-art imma imħallat bin-nifs ta' Alla. Interessanti l-awtur tal-Ġenesi kif jispjega ir-realtà tal-umanità. Tajn tal-art, il-bniedem imma hemm fih in-nifs ta' Alla. U allura naħseb li s-saċerdot dak in-nifs ta' Alla, dak l-ispirtu ta' Alla għandu id-dmir u id-dritt li għaddih lil kull persuna. Għaddejja mill-liema sitwazzjoni għaddejja. Fejna fih. Per eżempju, l-lum mhux hekk tisma' ħafna nies li għaddejjin minn depression jew stress qawwi. It-tama nisranija, per eżempju. It-tama nisranija li hija tant importanti u xek nistgħu ngħidula b'mod psikoloġiku it-trust jew l-hope jgħidilha li trid int. Imma t-tama nisranija li jitkellem minnha Ġesu hija żgur tagħmel parti mill-healing process li kull bniedem għandu bżonn. Don Anton, grazzi tal-li kont magħna llum għal din l-edizzjoni ta' Sensilhena u hawnhekk niġu fit-tmiem ta' dan il-programm. Tinsewx ripetizzjoni ta' dan il-programm tkun għada l-ħamis fis-2:30 ta' wara nofsinhar u l-ħadd fil-11:15 ta' filgħodu. Il-ġimgħa d-dieħla il-programm jerġa' jixxandar fil-ħin tiegħu jiġifieri fis-7 ta' filgħaxija. Ħajr lil James the Meg Design and Interiors, ProTrade u CPI Media. Aktar tarif dwar dan il-programm fuq il-Facebook page tagħna Sensilhena. L-appuntament tagħna l-magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin.